materiali u orħos, jekk jistaj kun, jekk nistaw nifranka u il-flus mill-proċess tal-fabrikazzjoni, jekk nistaw naqsu l-prezz tad-dajsa, tant aħjar. U kwalunkwe ħaġa oħra li hemm bżonn minn dak il-materjali, jiġifieri saħħa, jiġifieri li jkun riġidu ma jitlifx il-forma, fuq kollox li tista' tiffabrikah, li tista' ittih il-forma. Xi ħaġa relatata ma fl-istess ħin taqbad xaqliba differenti, hija dawn il-materjali li nusaw aħna nistgħu nimmodifikawhom, nistgħu nibdlu l-uċuħ tagħhom, il-proprjetajiet tagħhom. U din hawnhekk fejn tidħol il-biċċa tax-xogħol tar-riċerka li nagħmel fuq il-laser. Sawa, jiġifieri pereżempju wieħed mill-affarijiet li nagħmlu u li meta jkollna materjal bħal dawn il-pjanċi tal-azzar, dawn huma stainless steel, nagħmlu kisja materjal fuqhom. Sewa, bħal ditaw, jew inkella din li wara illustrajnija sewa, biex ġi wiċċ lix għall-aħħar, fejn il-materjal li jinżitt fuq il-pjanċa ta' taħt, qed jagħti xi proprjetà differenti. X'vol diri, ġifieri pereżempju, dal-stainless steel ma jissaddaċ, huwa magħruf għalhekk, però m'għandux xi saħħa enormi, jingiref faċilment, jittikel relattivament faċilment jekk tipprova toborxu. Il-materjal li żidna fuq permezz tal-laser huwa materjal li għalkemm u wkoll ma jissaddaċ, fl-istess ħin għandu ħafna iktar reżistenza għal grif u għal brix u qed iżid allura saħħa tal-wiċċ ta' dan il-materjal. Terma l-imaging huwa l-użu ta' kameras li jiġbdu bl-infrared, sewa, jiġifieri bil-Malti għandek kamera li din flok tieħu ritratt normali tipproduċi stampa fejn il-kuluri qed jindikaw it-temperaturi tal-oġġett jew oġġetti li qiegħed tara ġewwa fiha. U aħna naħdmu flimkien ma' kollegi tagħna fil-fakultà llum imsejħa tal-ambjent mibni tal-built environment qabel kienet tal-arkitettura li daw hemm problemi f'mod partikolari f'bini antik fejn għandek il-passaġġ tal-ilma, il-passaġġ tal-umdità, effetti tax-xemx li s-saħħan parti mill-bini u meta l-oħra tkun fiddel, li huwa importanti li jidentifikaw x'qed jiġri li jippruvaw jifmu xi ħsara tista' ssir permezz dil-varjazzjoni ta' umdità u temperatura, u għalhekk aħna nużaw dawn il-terma l-imaging cameras biex nieħdu ritratti tal-wiċċ tal-materjal u bejn permezz ta' dak li nafu fuq il-materjali, bejn permezz ta' l-irfin tagħhom fuq il-materjal storiku li ntuża x'dawn ħafna minnhom huma bini antik. U bejn il-ritratti bit-terma l-imager li qed nieħdu, nkunu nistgħu nippruvaw nagħmlu diagnosi. Qed nara li anke preparajtilna xi modelli tal-kartun. Dawk x'inhuma? Meta konna qegħdin nitkellmu fuq l-għażla tal-materjali, xi ħaġa li nħobb nenfasizza lill-istudenti li jridu jfittxu f'mod partikolari l-opportunitajiet. Li xi kultant jistgħu jażlu materjal li forsi ma jiġikx mill-ewwel frasek li tużah. U bħala eżempju nħobbu nsemmu materjal li aħna soltu ma nassoċjawx ma' struttura, ma' xi ħaġa li tiflaħ xi piż partikolari, mal-karti. Sewa, fil-fatt din hija biċċa struttura sempliċi li l-iskop tagħha terġa' huwa materjal tal-packing, tal-packaging, sewa, dinha kulma tintuża normalment hija biex tilqa' mid-daqqiet uġġetti li jistgħu jinkisru uġġetti li huma fraġili u ekwipaġġament. Sewa dina tiflaħ naqra mhux ħażin. Imma dimostrazzjoni naqra iktar minn hekk hija li din jekk nipoġġiha mal-art, pereżempju, nista' nitla' bil-wieqfa fuqha jien ukoll. Grazzi ħafna tal-ispjegazzjoni tiegħek u se ngħadu biex insegu profil ta' xjentisti ieħor li se niltaqgħu miegħu minn hawn ftit ħin ieħor li huwa Dr. Joseph Buħaġar. Dr. Joseph Buħaġar. Dr. Joseph Buħaġar igradwa mill-Università ta' Malta fl-2003. Wara li ħadem bħala enġinier ma' diversi kumpaniji kbar f'Malta, huwa jingħaqad mad-Dipartiment tal-Metallurġija u Materjali fl-2004 bħala Assistant Lecturer. Diċembru tal-2008 ingħata l-grad ta' Doctor of Philosophy permezz ta' riċerka li jagħmel mal-grupp ta' Surface Engineering fl-Università ta' Birmingham. It-teżi tiegħu kienet Plasma Surface Engineering and Characterization of Biomedical Stainless Steels.
din ir-riċerka kienet importanti ħafna biex twassal biex Austenitic stainless steel ikun użat bħala biomaterial ġol-ġisem tal-bniedem fil-qasam tal-ortopedija. Joseph huwa wkoll fil-bord editorjali tal-ġurnal Journal of Surface Engineering. U wara li segwejna dak is-servizz issa ninsab fil-preżenza ta' Dr. Joseph Buħaġar insellimlek. Għadna kif smajna li inti gradwajt bid-dottorat f'Diċembru tal-2008 mill-Università ta' Birmingham permezz ta' riċerka Plasma Surface Engineering and Characterization of Biomedical Stainless Steels. Tispjegana ftit x'inhu huma dawn l-istudji? Mela pratikament bħala materjali li ntużaw hemm fil-mediċina. Insibu diversi, l-aktar komuni huma titanium alloys, cobalt chromium alloys u stainless steel. Li għandhom in komuni dawn il-materjali huma l-fatt li huma kollha ma jinqabdux bil-kalamita, li huma kollha ma jagħmlux reazzjonijiet mal-ġisem mod ħażin u prattikament għandhom il-corrosion resistance tagħhom tajba ħafna. Allura il-lejm ta' riċerka prattikament huwa il-fatt li inti qed taqbad materjal f'dal każ stainless steel u qed tipprova tagħmilu is-surface tiegħu ħafna ħjar. Allura qed nużaw teknik ta' surface engineering biex nintroduċi atomi ta' nitroġenu u karbon fil-wiċċ tal-materjal biex iġibu aktar ibes. Once li l-materjal ġie aktar ibes, allura il-materjal mhux se jwerja ħafna, mhux se jingeref. Prattikament hawnhekk għandna hip joint, din hija tal-stainless steel u tiġi impjantata fil-ġisem tal-bniedem. Il-problema huwa l-wiċċ ta' hawnhekk fejn dejjem qed jingeref mal-parti l-oħra li qiegħda fuq il-parti tal-hip. Allura bis-surface treatment li qed nagħmel qed inżid l-ibbużezza tal-materjal fil-wiċċ u prattikament qiegħed inżid il-ħajja ta' da. Prattikament qed nagħmel da mingħajr ma ntellef il-proprjetà tal-materjal li hija l-corrosion resistance. Inti wkoll qiegħed fil-bord editorjali tal-ġurnal Journal of Surface Engineering. X'inhu l-irwol tiegħek f'dan il-ġurnal? Mela, prattikament il-Journal of Surface Engineering li huwa da huwa prattikament huwa magazine periodical, ġifieri joħroġ kultant żmien fis-sena fejn riċerkaturi fl-erja tas-surface engineering jissottomettu x-xogħol. Issa ovvjament riċerkaturi madwar id-dinja ssib ħafna u prattikament ix-xogħol ta' scientific committee, ġifieri l-editorial board, huwa li jieħu ħsieb li l-kwalità tal-papers li jintbagħtu lil dal journal ikunu ta' kwalità tajba. Allura x-xogħol huwa inti tirċievi l-paper mingħand xjentisti madwar id-dinja taqraħħa, jisek qed tikkoreġija prattikament u tiddeċiedi jekk prattikament dil-paper mhix tajba għall-ġernied jew inkella jridu jsiru xi modifikazzjoni fija. Naf li hawn diversi studenti li qed jagħmlu riċerka tagħhom taħt is-supervizjoni tiegħek. Tista' tintroduċina ma' dawn l-istudenti? Mela hemm Martina Kuxkiri li qed teħdem fuq Shape Memory Alloys bħala materjali dawn huma materjali li għandhom qisu intelligenza, jiġifieri jiftakru il-pożizzjoni tagħhom meta jkunu qed jaħdmu dawn jintużaw bħala biomaterials. Imbagħad hemm Abigail Rizzo qed taħdem fuq il-corrosion properties ta' ċertu materjali li huma austenitic stainless steels li jintużaw fil-ġisem u għatfemkom kif il-crevice corrosion tista' tkun perikoluża jekk tiġri meta l-impjant ikun impjantat. Allura aħna qed naħdmu biex inżommu l-corrosion resistance tajba kemm jista' jkun. Imbagħad hemm Andres Piteri li huwa master by research student, żewġ studenti l-oħrajn huma undergraduate waqt li Andres Piteri qed jagħmel masters u qed jagħmel xogħol ukoll fuq hardening ta' austenitic stainless steel biex prattikament iżomm kemm il-corrosion resistance u jżid ukoll il-wear resistance għall-materjal. Issa tiltaqgħu magħhom. Insellim lek Abigail, inti studenta ta' Dr. Buħaġar u tinsab fir-raba' sena tal-kors tal-baċellerat fl-Inġinerija u sek. X'inhu r-riċerka li qed tagħmel inti? Mela, r-riċerka tiegħi hija crevice corrosion fuq tip ta' austenitic stainless steels li jintużaw ġol-ġisem. Bħalma ġasem ma' Dr. Buħaġar ġol-ġisem għandek
diversity ta' ħadit li jintużaw ġewġisem bħal per eżempju hip replacements, bone fixtures.